ma ferm aktar kiesħa minn tagħna u fejn in-natura hi differenti wkoll. F'Malta, meta tibda l-ħarifa, it-temp ikun għadu kważi bħal tas-sajf. Tkun għadha sħana u l-kampanja tkun għadha xotta u tidher kważi mejta. Iżda l-ajru spiss jibda jtella sħab u fl-aħħar tasal l-ewwel maltempata li permezz tax-xita terġa' tagħti l-ħajja lill-kampanja. Wara sajf sħiħ rieqed u sajjem, il-bebbux jerġa' joħroġ ifittex jiekol. Miskin, isib jistennew ħafna nies lesti biex jaqbduh u jsajruh. Fil-ħamrija li issa tkun ix-xarbet u friskat, tibda tinbet iż-żerrija u fi ftit ġimgħat nibdew naraw irqajja ta' ħaxix aħdar u frisk. Fil-ħamrija ikun hemm mitfunin ukoll il-basal ta' pjanti differenti. Dawn ukoll jibdew itellaw il-weraq. Xi wħud minnhom saħansitra joħorġu l-fjuri qabel il-weraq. Hekk għamel diġà l-ansar li l-fjuri tiegħu deru f'nofs is-sajf. Fil-ħarifa jkun imiss li naraw il-fjuri taż-żafran li jinstab fi ftit postijiet biss. Niltaqgħu wkoll mal-fjuri tan-narċis imwaħħar. Għalkemm huma fjuri żgħar xorta waħda huma sbieħ. L-insetti, ewlenin fosthom in-naħal u l-friefet, iżuru l-fjuri biex jieħdu minnhom in-nektar u l-pollen. Bla ma jafu, ikunu qegħdin jgħinuhom jagħmlu ż-żerrija biex jikbru pjanti ġodda. Fil-widien jerġa' jgħaddi lil ġieri. Fuq il-blatt tax-xari jiffurmaw għadajjar żgħar, fihom jinżlu żrinċijiet biex ibidu. Meta l-bajt ifaqqas, jitfaċċaw l-imrieżeb. Fil-bidu jkunu żgħar daqs tikka imma malajr jikbru jibdew jinbidlu fi żrinċijiet xkejknin. Fuq l-ilma jittajjar ukoll il-mazzarell, insett sabiħ b'titjira ħafifa. Dan ukoll ibid fl-ilma. Fis-siġra tar-rumin naraw il-frott kbir u misjur tagħha bil-qoxra maqsuma. Fl-antik kienu jaħsbu li r-rummin jinqasam bis-sajjetti, iżda dan mhux minnu. U għall-ilma li tixrob is-siġra li jġiel li l-frott jixpakka. Il-Pitirrossi li jaslu bħal dan iż-żmien jagħmlu festa sħiħa mir-rummin. Hekk ukoll jagħmlu għasafar oħra fosthom il-buful. Ftit wara li jaslu l-Pitirrossi, nibdew naraw għasafar oħra li jibqgħu magħna sal-aħħar tax-xitwa. L-isturnell jasal fiq tajjiet kbar u jqatta' ħin twil fis-siġar taż-żebbuċ inaqqar mill-frott tagħhom. Qalb il-bini titfaċċa l-fjamma sewda bid-demp aħmar li tant jispikka meta l-asfur itir. F'postijiet differenti, kemm fil-kampanja kif ukoll fit-toroq, naraw li tsakak abjad jippassiġġa passi maġġel. Għal kuntrarju ta' dak li ħafna jaħsbu, fil-ħarifa ftit huma s-siġar li jwaqqgħu il-weraq. Fil-klima mediterranja ma jagħmilx sens li s-siġar iwaqqgħu il-weraq. Wara xhur twal ta' sħana u nixfa, il-ħarifa ġġib temperatura aktar friska u x-xita wkoll. Ix-xita taħsel il-weraq mitrab tas-sajf u s-siġar jixorbu l-ilma li mingħajru xejn ma jgħix. Minflok iwaqqgħu il-weraq, ħafna siġar ikabru weraq ġdid u xi wħud anke joħorġu l-fjuri. Għalkemm l-arja tifriska, rari li t-temperatura tkun kiesħa, dan jgħin biex ħafna insetti jibqgħu ħajjin u attivi. Fil-għaxija, mill-li jinstema' żarżir tal-ġurati u matul il-ġurnata naraw il-friefet, dan hu l-farfett tal-ħurrieq li kultant naraw jixxemmex fuq xi ħajt. Jekk jitgerrex, arah wara ftit imur lura f'postu. Lejn l-aħħar tal-ħarifa, it-temp jifriska f'daqqa. Aħna noħorġu l-ġgiget u l-ġerżijiet. In-natura wkoll tilbes differenti, imma dwar dan nitkellmu darb'oħra.